Tibda fil-Belt tal-Messiku u tispiċċa fin-New Jersey. It-Tazza tad-Dinja 2026 tibda nhar il-ħamis 11 ta' Ġunju u din l-edizzjoni mistennija tkun l-akbar waħda fl-istorja bi 48 tim minflok 32 u total ta' 104 logħbiet. 4 pajjiżi se jagħmlu d-debut tagħhom fil-kompetizzjoni: l-Uzbekistan, il-Ġordan, Cape Verde u Curaçao. Dan tal-aħħar huwa l-iżgħar pajjiż li qatt tikkwalifika għat-Tazza tad-Dinja. Għall-ewwel darba wkoll se tittella fi 3 pajjiżi differenti, kif spjega l-ġurnalista TVM Sport Chris Falzon. Forsi rajna sa tnejn, per eżempju meta kellek il-Ġappun u il-Korea meta kienu ospitaw flimkien, imma 3 pajjiżi sa issa qatt. Ġifieri għandek l-Istati Uniti, il-Kanada u l-Messiku li se jkunu qegħdin jospitaw din l-edizzjoni. Naturalment dan ifisser li l-logħb se jkun f'ħinijiet differenti. L-uniku ħaġa li m'għandniex kif forsi jkollna soltu, ġieli konna pereżempju kien ikollna ħanejdu hekk pjan li logħba tkun fis-sitta l-ewwel waħda mbagħad għandek logħba fid-disa u forsi logħba aktar tard. Issa ġiet naqra differenti. Fil-fatt għandna l-logħb illi ħajibda fil-għaxija illi huwa f'ħinijiet differenti, daqqa jibdew fis-sitta, daqqa fis-seba', fit-8, fid-disa. L-ħinijiet huma naqra komplessi, biss isu fil-għaxija ħajibda jkollna żewġ logħbiet illi jista' jkun illi jkollok l-ewwel waħda li tibda fit-8 u l-oħra tibda fil-11 ta' bil-lejl jew pereżempju waħda tibda fid-9 u l-oħra f'nofs il-lejl. Matul il-lejl ħajkollna wkoll logħob illi hemm minnhom ħajbdew fis-satejn ta' filgħodu u oħrajn fit-tlieta, hemm logħob illi anke fl-4 u anke fis-6 ta' filgħodu. U liema huma l-pajjiżi favoriti? Dejjem ħajkollok is-solitu ismijiet. Ġifieri għandek l-Arġentina li huma champions renjanti ħajkunu qegħdin jiddefendu it-titlu li rebħu 4 snin ilu, u allura żgur li anke għandhom tim b'saħħtu ħafna. Pajjiżi oħrajn jien naf bħal huma l-Brażil, bħal huma l-Ingilterra, għandek il-Ġermanja li dejjem ikunu qegħdin hemm, għandek Franza li ma tistax tinsihom u li probabbli hemm ċans tajjeb illi wkoll jaslu sal-aħħar fażijiet, għandek il-Spanja. Din hija wkoll Tazza tad-Dinja li qed issir fi sfond ta' kontroversja fosthom dwar il-prezzijiet tal-biljetti li jinsabu taħt skrutinju u t-tensjonijiet kbar bejn l-Iran u l-Istati Uniti li fl-aħħar xhur issarfu f'kunflitt armat. Suppost dawn kellhom il-bażi tagħhom fl-Istati Uniti. U li ġara kien illi kemm l-Iran infushom u anke l-Amerikani ma ridux it-tnejn illi huma illi jkollhom kważi jisom x'jaqsmu ma' xulxin. U allura ġie deċiż li l-Iran ikollhom il-bażi tagħhom fil-Messiku anke jekk ħajkollhom il-logħob kollu għall-inqas tal-grupp fl-Istati Uniti. Ġifier dawn kull darba, kull meta għandhom logħba ser jagħmlu l-vjaġġ mill-Messiku għall-Istati Uniti, jilagħbu l-logħba u jirritornaw il-Messiku eżattament wara. Il-logħb kollu tat-Tazza tad-Dinja se jintwera fuq l-istazzjonijiet tal-PBS. Ikollok logħob illi ħajintwerew simultanjament fuq TVM Sport Plus u TVM Plus b'mod speċjali, imma mbagħad ukoll meta niġu fl-aħħar logħbiet tal-grupp. Meta l-logħbiet jintlabu fl-istess ħin, allura jkollok li 3 stazzjonijiet illi qed juru l-logħb. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ u l-ewwel logħba mit-Tazza tad-Dinja 2026 tixxandar b'mod dirett nhar il-ħamis 11 ta' Ġunju fuq TVM Plus b'xandira diretta li tibda fis-7 ta' filgħaxija.